Il-Ministru ta' Trasport u Traffiku Chris Bonnet instab ħati ta' ksur ta' etika. Wara li x-Shadow Ministers Markentni Sammutu Joe Giglio kienu fetħu ilment mal-Kummissarju għall-Standards rigward każ illi fih Bonnet kien għamel użu b'mod mhux ġust mill-lodda tal-Istat. F'dan il-każ billi juża d-Dipartiment tal-Informazzjoni għal stqarrija ta' propaganda partiġjana. Wara konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-istess Shadow Ministers fil-bidu ta' Lulju li għadda, fejn matula spjegaw kif Chris Bonnet qed jonqos mill-wediet u l-miri li kien għamel aktar kmieni din is-sena fl-istrateġija għat-tnaqqis ta' traffiku u t-tisħiħ ta' trasport f'pajjiżna. Bonnet kien wieġeb permezz ta' stqarrija ministerjali. Fir-risposta il-Ministru għamel ħafna dikjarazzjonijiet partiġjani u allega li l-politika tal-Partit Nazzjonalista hija ddettata minn terzi. Fija qal li l-oppożizzjoni ma kienitx qed tgħid il-verità, imma mkien fl-istqarrija ma qal li ma dikjarazzjonijiet tax-Shadow Ministers ma kienitx vera. U mkien fl-istqarrija ma prova jikkoreġi xejn minn dak li qalu. Minnu fih sar ilment mid-deputati nazzjonalisti mal-Kummissarju għall-Standards, fejn fil-fema tagħhom dawn il-kummenti kienu partiġjani u veritieri. F'ton tal-kontenut tal-istqarrija li jammontaw għal ksur ta' numru ta' dispożizzjonijiet tal-kodiċi ta' etika għal ministri u segretari parlamentari. Dan għaliex fost oħrajn il-kodiċi tal-etika jitlob li l-ministri għandhom iżommu separati l-irwoli tagħhom bħala ministri u bħala deputati kif ukoll l-irwol tagħhom bħala membru tal-partit politiku u li l-għodot tal-gvern għandhom jintużaw biex iwasslu fatti u informazzjoni u mhux propaganda partiġjana. Illum il-ministri u s-segretarji parlamentari ċertament li huma konxi b'dawn ir-regoli, partikolarment wara li kien hemm 3 każijiet simili fejn l-eks Ministru Konrad Mizzi u l-Ministri Mirjam Dalli u Silvio Xkembri kienu l-koll instabu ħatja ta' użu ħażin tad-Dipartiment tal-Informazzjoni bl-istess mod. U l-koll kienu għamlu apoloġija lill-Kummissarju u kienu kommettew ruhom li joqogħdu iżjed attenti fl-istqarrijiet ministerjali li jsiru. Jidher li fit-tmiem l-investigazzjoni tiegħu il-Kummissarju għall-Standards laqa l-ilment u sab lill-Ministru Bonnet ħati bi ksur ta' etika. Kif il-bieraħ il-rapport tal-Kummissarju ntbat lill-Kumitat Parlamentari. Fil-waqt li r-rapport għadu mhux pubbliku għax huwa l-Kumitat li jista' jrid jiltaqa' biex jippubblikah, il-fatt li dan intbat lill-Kumitat ifisser li l-Kummissarju sab li kien hemm ksur ta' etika. Intant minħabba l-fatt li propju huwa membru ta' dan il-Kumitat, ix-Shadow Minister Markentni Sammut ikkonferma ma' dan l-istazzjon li ser ikun qed jirrekuża ruħu mid-diskussjoni dwar dan il-każ, peress li jitratta ilment li sar minnu. Dan ifisser li għal konsiderazzjoni ta' dan ir-rapport il-kap tal-Oppożizzjoni ġdid ikun qed jaħtar sostitut minn floku fil-Kumitat Parlamentari.